Din is-sena mistennija jitlu f'għawdex rekord ta' cruise liners, titjib fuq is-sena l-oħra li diġà kienet waħda rekord. Fit-tmiem din il-ġimgħa se jkunu daħlu 3 mill-cruise liners għal din is-sena u l-ewwel minn dawn huwa Seabourn Sojourn li wasal fil-ports tal-Imġarr kmien is-Sibt. Iż-żewġ cruise liners l-oħra jġibu l-isem ta' Silver Spirit u Windsurf. Kważi qed immissu 95-98% tan-nies li jkunu abbord jinżlu għawdex. U l-kummenti dejjem ikunu tajbin ħafna, ikunu vera pożittivi, kemm minħabba illi għawdex hija destinazzjoni ġenwina, mhijiex daqshekk biżi daqskemm hija Malta pereżempju, allura għalihom iħossuhom qishom illi qegħdin fuq xi ħaġa illi qiegħda ppjanata għalihom biss. Dan ifisser iktar xogħol għan-negozji għawċin kif tixet iż-żieda fl-impjiegi fir-ristoranti li jospitaw ħafna minn dawn it-turisti. Il-passiġġieri li niżlu għawdex is-Sibt filgħodu sabu mużika tipika Maltija tistennihom flimkien mal-Ministru għal għawdex Anton Refalo. Dis-sena ħdimna rġajna bis-serjetà f'sens holistiku u b'impenn. U rrid ngħid ukoll li għal dis-sena huwa ppjanat illi ġol Gżira Awċija jidħlu mhux inqas minn 28 cruise liner. Dan huwa rekord f'kull żmien fis-settur tal-cruise liner industry huwa rekord għaliex jagħmel sens ukoll illi f'għawdex ikollok dawk il-cruise liners mhux il-kbar imma dawk il-boutique cruise liners illi jagħmlu ħafna sens fil-Gżira Awċija. Fl-2015 sena biżla għal qasam turistiku kienu 18 il-cruise liner li ddaħlu fil-Gżira Awċija fejn waslu l fuq minn 9,800 passiġġier. Bosta minn dawn kapaċi jirritornaw fil-Gżira wara li esperjenzaw l-ospitalità li kapaċi toffri. F'dan is-settur bħal kull settur ieħor tat-turiżmu trid tippjana fit-tur għaliex l-effetti tiegħu tarah inti sentejn jew 3 snin wara. Biżżejjed ngħid illi fis-sena 2014 kellek biss inti 4 cruise liners illi ġew fil-Gżira Awċija. Is-sena l-oħra ġifieri l-2015 kellek mhux inqas minn 18 il-cruise liner illi ġew għawdex fejn niżlu ġol Gżira Awċija mhux inqas minn 10,000 passiġġier li jfisser li dawn in-nies illi ġew għawdex għal ġurnata barra li jaraw iż-sbuħija tal-Gżira jistgħu għada jew pitada jkunu repeat visitors.